Nilqakom għal din l-Ewkaristija miegħi Fader Erik Akija Salezjan ta' Don Bosco, preżentement nagħmel parti mill-komunità tas-Salezjani ġewwa ta' Sliema fid-dar tagħna ta' tfal ta' St. Patrick's. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna flimkien biex nirringrazzjaw lil Mulej għad-don tal-Qudusija. Hekk kif illum il-Knisja tiċċelebra partikolarment din il-Knisja il-festa ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, il-fundatur tal-Ġiżwiti. Ejjew fil-bidu ta' din il-quddiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tiba mal-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natubġieħ. Nroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti bagħat fil-Knisja tiegħek lil Sant'Ignazju ta' Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-akbar glorja ta' ismek. Għamel li jkollna l-għajnuna tiegħu u nħabbirku bħalu fuq l-art ħalli niksbu miegħu il-premju fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè dar u niżel minn fuq il-muntanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet kitbet Alla minn quxa fuq it-twavel. Malli Ġożwe sama laqgħa tan-nies qal lil Mosè: hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu: mhux ħoss tal-għajjat tar-rebħa, mhux ħoss l-għajjat tat-telfa, imma l-ħoss ta' għana li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġol u s-sfin, Mosè xel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. U qabad l-oġol li kienu għamlu u ħarqu fin-nar. Saħqu sakemm għamlu trab u ħaltu mal-ilma u sqieħ lil ulied Iżrael. U Mosè qal lil Aron: x'għamillek dan il-poplu biex ġibt din il-ħtija kbira fuqu? Aron wieġeb: tixelx bil-qilla, Sidi, intaf li dan il-poplu hu miġbut għal ħażen. Qaluli: għamlilna allat li jimxu qudiemna, għax dan Mosè, il-bniedem li tellana mill-Eġittu, ma nafux sar minnu. U jien għedtilhom: min għandu xi deb jinżgħu u jagħtihuli, imbagħad jien tfajtu fin-nar u ħareġ dan l-oġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu u qallu: għamiltu dnub kbir. Issa nitla' ħdejn il-mulej għandi mnejn naqlalkom il-maħfra. Għalhekk Mosè raġa' marant il-mulej u qallu: dan il-poplu għamel dnub kbir għax għamlu Alla tad-deb.
Issa jekk trid taħfrilhom, aħfrilhom. Imma jekk ma taħfrilhomx, ħassarni mill-ktieb li inti ktibti. Il-mulej wieġeb lil Mosè. Mill-ktieb tiegħi inħassar il-bniedem li jidneb. Mur issa, mexxi lill-poplu għalfejn għedlek. Ara, l-anġlu tiegħi jimxu quddiemek. Iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastigahom għal dnubietom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr. Salm responsorjali. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb. Qimu xbija tal-metall imdewweb. Bidlu l-Alla il-glorja tagħhom ma' xbija ta' gandus jiekol il-ħaxix. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Unsew l-Alla li salvhom, li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art ta' Ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Kien għamel ħsieb li jeqridhom, li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għaxriet il-missier wildinna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġab lil-folla parabola oħra u qalilhom: Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil żerriegħa ta' mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żaraħħa fl-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq l-iżgħar waħda fost iż-żrieħ kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra: Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan dqiq sa ma tkun għoliet l-għaġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien għad permezz tal-profeta meta qal: Niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. U din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Naħseb xi darba jew oħra l-koll intqajna ma' nies jew esperjenzajn aħna wkoll realtà meta xi ħadd jgħidlek u inti ħadd tkun kapaċi tagħmilha dik il-ħaġa. Forsi sibt min ċeknek, min kisrek. Forsi sibt min baqa' jiffoka fuq iċ-ċokon tiegħek bil-konsegwenza li qtajt qalbek li ma ħallejtx il-potenzjal li l-mulej birkek bih joħroġ fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, fil-ħajja nisranija. Mattew fis-silta tal-lum ifakkarna illi anki dak li huwa żgħir, dak li huwa ċkejken f'għajnejn Alla huwa mimli ħajja, huwa għani f'potenzjal kbir. Smajna l-paraboli tal-lum kif il-mulej juża t-tixbija ta' żerriegħa tal-mustarda, żerriegħa żgħira. Smajna wkoll wara ftit il-ftit ħmira li jitħaltu ma' 3 sigħan dqiq. Għal-mulej iċ-ċokon għandu valur għaliex iċ-ċokon jagħtina il-grazzja li nistgħu nieqfu u niggustaw u nqattaw il-ħin u napprezzaw. Forsi f'kuntest li qed ngħixu fih fejn ir-ritmu tal-ħajja huwa wisq maġġel, f'realtà fejn il-valur ta' kollox ħafna drabi iserraħ fuq kemm hu kbir u prezzjuż. Is-silta tal-lum tqawwilna qalbna. Ħenin iż-żgħar bħalma żgħira hija l-kotra
imma b'saħħitha għaliex timxi wara l-Mulej Ġesu. U dan hu fil-festa tal-lum illi jfakkarna Sant'Injazju ta-Loyola, illi fil-ħajja tiegħu glorjuża, pjuttost trionfanti, il-familja li kien ġej minnha, il-karriera li xtaq li jkompli fiha, iċ-ċirkostanzi tal-ħajja ġaluh jieqaf u jkun żgħir u jkun xkejken. U grazzi għal ħajja tal-qaddisin u għall-kelma t'Alla li seta' jimmedita meta kollox der wieqaf u mhux ppjanat ħabba l-inċident li fih weġġa. Hemmhekk jibda bil-mod il-mod jixtar dak li tassew Alla jrid minnu. Alla li jħares lejn l-umiltà u ċ-ċokon. U llum jistidillilna wkoll biex nimxu fuq l-eżempju ta' Ignazju imma wkoll biex nagħmlu tagħna dan il-valur tal-kelma t'Alla. Ejja nimxu f'sempliċità wara l-Mulej u nagħmlu tagħna l-istediniet li jagħtina bil-kmandamenti u t-tagħlim tiegħu. Aħna u niftakru llum fil-ħeġġa ta' Sant'Injazju ta' Loyola għall-akbar glorja ta' Alla. Nitolbu l-Mulej Ġesu biex fġieħ l-isem qaddis tiegħu niksbu rebħa sħiħa fuq kull ma qiegħed jgħeddet lena u slim tal-ħajja tagħna f'din id-dinja. Iqaf Mulej mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn nies qalbina li bħal Sant'Injazju iħabirku kontra s-setat tal-ħażen u biex l-isem qaddis tiegħek ikun meqjum u mweġġaħ f'kull imkien fid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għamel li l-bnedmin kollha jaslu biex isibu triq tas-salvazzjoni li Sant'Injazju fisser fil-kitba tiegħu berf ta' mallem għaqli u tajjeb. Ħalli jebda bniedem ma jitbiegħat mit-triq tal-verità tiegħek u jaqbad it-triq li twasslu għat-telfin ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Żomm ħajfostna dak l-ispirtu li wassal lil Sant'Injazju jibgħat il-kumpanija li waqqaf f'artijiet imbeda ixandru l-bxarat tajba tas-salvazzjoni biex illum ukoll l-isem qaddis tiegħek ikun imsebbaħ fl-art kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għat il-mistrieħ ta' dejjem lil ħutna l-mejtin kollha u għamel li d-dawl ta' dejjem jiddililhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ li tagħna Sant'Injazju biex bħalu b'imħabba waħdanija ninataw għall-akbar glorja ta' Alla u hekk inkunu nistgħu nirbħu tnassis kollu tal-edewwa ta' ruħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U għat-talb ta' Sant'Injazju ta' Loyola għatina Mulej li narfu dejjem lilek u l-qawmin tiegħek mill-imwiet biex kif naqsmu miegħu tbatijietek fit-tiġrib ta' din id-dinja miegħek ukoll ingawdu lena ta' dejjem fis-sema. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ikunu jogħġbuk Mulej Alla dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek
fit-tifkira ta' Sant'Injazju ta' Loyola biex nitolbuk tqaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri tas-sema li int tajtomna bħala għajn ta' kull qudusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant'Injazju ta' Loyola, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġelu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Missier ħanin inti li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lid li int tat il-midinbin, it-triq li minna jaslilna is-slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħu u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafidejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej jixandru bil-ferħ għawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna u qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek. U b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbijat minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġin Mqazza Marija u Malla, ma' żewġa San Giuseppe, ma' Sant'Injazju u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura ta' kull xorta, ta' kull ġens ta' kull il-sin, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tibdi l-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina.
لا تدخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الدني. اħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħnana tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti li tfija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Eżiż dan huwa l-ħaruf Talla, dan huwa Ġesu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħin aħna li issa mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Offrejnilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir brat ta' ħajr għal kull ma int għamilt ma' Sant'Injazju ta' Loyola. Għatina li dan is-sagrifiċċju jwassalna s-sema fejn infaħru l-kobor tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibek bħalna. Ġesu aħfrilna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ikkunsidraw fir-raba' misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turfnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolf u f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament il-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا آمين. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, الدار ديم يدفوهم jistriħu fis-slim. آمين. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو اسمانا Kristu il-qattal btana, كريستو الطالب تاعنا Missier eternalla, هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja, هنا لينا Spiritu qaddis Alla, هنا لينا Trinità qaddis Alla wieħed, هنا لينا imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Alla, اطلب علينا imqazza xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب علينا Om mill-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħnina, اطلب علينا Om tal-grazzja talla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب علينا Om mittama, اطلب علينا Om liżjed safja, اطلب علينا Om liżjed nadifa, اطلب علينا Om bla teba, اطلب علينا Om li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب علينا Om tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollu kaqal, اطلب علينا
Xebba li tistħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħnina. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tieba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri tal-Avorju. اطلب علينا Dar tad-deb. اطلب علينا Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب علينا Kewba ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-midinbin. اطلب علينا Faraġġ tal-immigranti. اطلب علينا Faraġġ tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġni. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana tal-Rużarju Mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. اغفر لنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. حن علينا Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jisħaq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraġnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turrokku, اطلب علينا San Pawl missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا Sant'Ignazio ta' Loyola, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. يطلبوا لله علينا. Nitolbu.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.